L-istħarriġ li tagħmel kull xahar il-Kummissjoni Ewropea fost il-familji u n-negozji wera li f'Marzu l-indiċi tas-sentiment ekonomiku f'Malta laħaq il-livell ta' 112. Dan hu 12% ogħla mill-medja storika u l-aħjar riżultat għal pajjiżna għal Marzu mill-2018 l-hawn. Is-sentiment ekonomiku huwa kejl ta' kemm in-nies u n-negozji iħossuhom ottimisti jew pessimisti dwar il-prospetti tal-ekonomija ta' pajjiżhom. F'rapport fil-faċċata ta' quddiem tal-Gazzetta Kulħadd ġie rrappurtat li minn barra hekk il-livell tas-sentiment ekonomiku f'pajjiżna kien l-aqwa wieħed minn fost dawk osservati fil-bqija tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt iż-żewġ pajjiżi li l-aktar li jersqu lejn Malta fl-ottimiżmu tagħhom huma l-Kroazja u Ċipru, għalkemm is-sentiment ekonomiku f'dawn il-pajjiżi xorta hu 5% inqas mill-livell li ġie osservat mill-Kummissjoni Ewropea f'Malta. Mill-istħarriġ Ewropew joħroġ li s-sentiment ekonomiku f'Malta f'Marzu tjib 6% meta mqabbel ma' frar, filwaqt li madwar l-Unjoni Ewropea s-sentiment kompla jnaqqas ftit. Il-fiduċja ekonomika f'pajjiżna issa ilha 5 xhur konsekuttivi aħjar mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Dan l-iżvilupp beda wara tħabbir tal-baġit għal din is-sena li reġa' offra sensiela twila ta' miżuri ta' fejda mingħajr ma impona taxxi ġodda u minn dakinhar sal-lum il-fiduċja fl-ekonomija kibret b'24%. F'pajjiżna l-maġġoranza tal-familji qalu li jħossu li qegħdin f'qagħda finanzjarja li jistgħu jaffordjaw li jitlu għal spejjeż akbar. Fil-bqija tal-Ewropa bil-maqlub 20% tal-familji qalu li ma jaffordjawx jitlu għal spejjeż jew konsum kbir minħabba kaġun tal-qagħda finanzjarja differenti li qed jiffaċċjaw minħabba żieda fil-kontijiet tal-enerġija, kif ukoll suq tax-xogħol inqas pożittiv minn dak ta' Malta.